Is-sit elettroniku ġdid tal-Awtorità tal-Ippjanar joffri faċilitajiet ġodda kemm għal min għandu bżonn is-servizzi tal-Awtorità kif ukoll għal ħaddiema tal-istess entità. Tant li l-Awtorità qed tippjana li nofsi 348 impjegat tagħha ikunu jistgħu jibdew jaħdmu minn djarhom. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg qal li sa issa diġà hemm 20 impjegat li qed jaħdmu bl-iskema ta' teleworking. Qal li l-awtorità tkun flessibbli mal-impjegati tagħha għax il-benefiċċji huma diversi, mhux biss għall-istess impjegati iżda għall-komunità b'mod ġenerali. Li ovvjament issa li ġejna kollox paperless, allura awtomatikament issa ħankunu qegħdin bħall-awtorità nimxu fuq il-kunċett ta' hot desks biex kemm jista' jkun l-impjegati tal-awtorità li jridu jaħdmu mid-dar qegħdin ngħidulhom isma' ħankunu qegħdin ninċentivawhom iżjed biex jaħdmu mid-dar. Waħda mir-raġunijiet tissolvi problema ta' parking, tissolvi problema ta' traffiku, tissolvi ħafna problemi iżjed. Mhijiex kwistjoni ta' ġast irdu persuna jaħdem mid-dar. Anke l-professjonisti u l-pubbliku se jkunu jistgħu jinqdew għal iktar servizzi mingħajr l-iskariġġ li jżuru l-awtorità. Filwaqt li saħħew servizzi bħal dak li l-periti daħlu l-applikazzjoni tagħhom minn fuq is-sit minflok kull darba jmorru l-awtorità. Minn fuq is-sit elettroniku il-pubbliku jista' jikseb tarif dwar il-policies il-ġodda u l-konsultazzjoni li tkun qed tagħmel l-awtorità dwarhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Chris Sajus qal li huwa sodisfatt li l-awtorità ħadet dan il-pass biex is-sit elettroniku ikun aktar aċċessibbli. Dan hu l-mod naħseb fi żminijiet tal-lum kif entitajiet bħal Planning Authority jersu aktar viċin in-nies u min jagħmel użu mis-servizzi tagħhom. Illum il-tnedija ta' din il-portal friska moderna, aċċessibbli, tagħmel aktar faċli għal min irid jara x'qed iseħħ għal applikazzjonijiet partikolari kif ukoll qed nagħmlu possibilità li min jixtieq jagħmel applikazzjonijiet online għal DNO kif ukoll compliance certificates jista' jagħmel dan mill-kumplità tal-uffiċċju tiegħu. Din hi inizjattiva minn sensiela li qed jieħdu dipartimenti governattivi u entitajiet pubbliċi bilan li tonqos il-burokrazija.